Biex tkun taf minint, trid tkun taf nejn tlaqt. Heritage Malta se tgħinek tiskopri l-eruq tiegħek f'ġurnata dedikata lill-mużewijiet u siti storiċi bħala parti mill-ġimgħa servizz pubbliku. Il-ħadd 20 ta' Mejju inti tista' tidħol fil-mużewijiet u siti storiċi ta' Malta bla ma tħallas u se jkollok ukoll opportunità rari li żżur it-tempji ta' Kordin. Il-ġimgħa servizz pubbliku 2018. Servizzi pubbliċi għand kulħadd kull imkien.